Kienu 7 li weġġaw bl-esplużjoni fl-inċident waqt il-festa ta' Santa Marija fil-Gudja, bit-tnejn minnhom iġarbu feriti serji kkawża ta' ħadit li tar. Dan huwa Bjorn Kallus, wieħed miż-żewġ żgħażagħ li ndarbu serjament waqt li kienet idoq mal-banda. Bjorn jgħidilna li kollox ġara fi ftit sekondi u lanqas biss induna mal-ewwel li kien intlaqat. Ħabibtiet lu ġri lura. Somma, sakemm ħassejtni imxarrab bid-dem, u għamillek undunajt li jett miksi bid-dem, minn spallejja ħireċ minn spallejja. Fit wara ma tindunajt li kalli wiċċi miftuħu kollu, għammek insomma panikjajt ħankun sinġir. Jgħid li wara l-instemet l-esplużjoni kien hemm ħafna konfużjoni. Batnajja tipo li ritlajnuna tfawna mal-art, żommu l-dem. Sakemm mbagħad insomma tibda tiskopri li weġġaw iktar nies tisploda ċilindru li tal-kanun biex nifhmu tal-karti. Biċċa ħadida taret bl-esplużjoni fid-direzzjoni ta' dan il-ġuvni li kien mal-10 metri l-bot. Apparti wiċċu laqtitlu spaltu fejn ikkawżatlu feriti gravi tant li tajjar biċċa mill-muskolu u nqatatlu waħda mill-arterji. Taret biċċa bil-blast, taret xi biċċa ħadida li għamlet li l-kazz f'wiċċi u fi spalti. U apparentement il-ħadida qalu li sabbuha fuq bejt. Kallus iħossu fortunat li l-affarijiet ma ġewx qar. Kont quite lucky li ġast għandi għax il laqtitni postijiet oħra bħaloni jew fuq qalbi naħseb x'qed nagħmel intervista llum hawnhekk. Bjorn jgħid li każijiet bħal dawn għandhom iġeluna naħsbu mhux biss fuq il-pjaċir tal-festi iżda fuq kollox is-sigurtà ta' dawk preżenti. Naħseb jiena kieku niġu konxi tal-perikli li nkunu qed immissu magħhom mingħajr ma jiġri l-accident nevitaw ħafna affarijiet.